Min binja soċjali ta' 48 appartament, il-kull f'periklu minħabba soqfa kundannati u sistemi ta' dawlu l-ilma arkajki u perikolużi li qatt ma raw raġġ ta' manutenzjoni għal binja li fi żmien xahar u nofs diġà rat kambjament u hija ferm iktar sigura. Ix-xogħlijiet strutturali tal-binja Okella Aġus il-Ħamrun għaddejjin b'ritmu mexxej. Ħaddiema fuq il-post fosthom Raymond Mikallef fissrilna kif ftit ġimgħat is-soqfa saru mill-ġdid u waslu biex jitlestew filwaqt li bdew xogħlijiet fuq mejnijiet tad-dawl u l-ilma ġodda fejn saħansitra għall-ewwel darba l-appartamenti f'din il-binja se jkollhom installat salvavita. Fl-istess ħin għaddejjin xogħlijiet ta' kisi u tibjit fil-binja kollha. Diżastru kien il-kelma li biha l-foreman iddeskriva s-sitwazzjoni tal-binja qabel bdew ix-xogħlijiet. Żgur mhumiex up to standards, kulħadd tertjat mal-mejnijiet tal-ilma meta mejnijiet tal-ilma m'hemmx. Jiġifieri dawn f'periklu kbir. Meta inti għandek post mhux ertjat, ħaġa loġika qed tgħix f'periklu. Soqfa bil-puntali, bit-travetti, kollox qed jaqa'. U jżur il-proċess tax-xogħol li għaddej il-Ministru għas-Solidarjetà Soċjali Michael Farrugia stqarri li kien imminenti li l-Gvern ineħħi kull periklu mill-binja soċjali u li joffri post għajxin b'livell aċċettabbli. Kienu ilhom jgħixu f'periklu għal 20 ta' snin. 20 ta' snin li anke minkejja diversi rapporti illi kienu saru qatt ma sar xejn xogħol u kellna allura nagħmlu bidla estensiva u xogħol estensiv fuq din il-binja. Ix-xogħlijiet strutturali fuq Okella Aġus jingħaqdu ma' kullana ta' proġetti ta' manutenzjoni li l-Gvern nieda f'diversi lokalitajiet fosthom Raħal Ġdid, San Pawl il-Baħar, Lisda u Taġorni, fejn fl-aħħar 3 snin intefqu it-triplu fuq proġetti ta' manutenzjoni fuq binjiet soċjali minn kemm kienu jintefqu qabel. Il-Ministru Farrugia ħabbar ukoll li se joħroġ tender għal ċentru ċiviku ġdid il-Ħamrun li jkun modern u aċċessibbli għal kulħadd.